fadel tijek min omor qalbi il-frua ta' dinja blaġi. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispirtu Santu ħatkun ma'kom il-koll. Fil-Vanġelu tal-lum se niltaqgħu ma' Ġesu fil-jum tas-Sibt ifejjaq, jum marbut mal-kura u l-ħniena li Alla għandu lejn kull wieħed u lejn kull waħda minna. Nagħtu bidu għal din l-Ewkaristija billi nitolbu maħfra minn dnubietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem u bl-emin u billi ħallejt dmirjieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna iwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, nitolbu. U Alla li tista' kollox, kattar fina il-fidi, it-tama u l-imħabba. Għamel li nħobbu l-kmandamenti tiegħek biex ikun jistħoqilna dak li inti twedna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani, ħuti, ngħidilkom is-sewwa fi Kristu minix nikdeb. Tixidli l-istess kuxjenza tiegħi fl-Ispirtu Santu li jiena mnikket għall-aħħar u dejjem qalbi maqsuma. Nixtieq li kont jiena stess maqtuħ minn Kristu minħabba f'ħuti, nies ġensi skont il-ġisem, l-Iżraelin. Tagħhom hija l-adozzjoni ta' Wlied Alla u l-glorja, il-pattijiet u l-liġi, il-liturġija u l-wedijiet, tagħhom huma l-patriarki u kien minnhom li skont il-ġisem ħareġ Kristu, li hu fuq kollox, Alla imbierek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej, sebbaħ Ġerusalem il-mulej, faħħar il-Alla tiegħek Sion u jsaħħaħ l-istanek ta' bwiebek u jbierek ġewwa fik il-uliedek. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej u iqiegħed fis-sliem it-trufijiet ta' artek u lilek bl-aħjar qamħ ixebħek u jibgħat fuq l-art il-kmand tiegħu bil-ħeffa tiġri il-kelma tiegħu. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej u ixandar kelmtu lil Ġakob, il-liġijiet u d-digriti tiegħu lill-Iżrael, ma għamilek ma ebda poplu lil ħadd ma qarra fid-digriti tiegħu. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Darba kien is-Sibt u Ġesu daħal għand wieħed mill-kapijiet tal-Fariżej biex jiekol għandu. Huma għadu għajnejhom fih u resaq qudiemu wieħed marit bl-ilma.
Ġesu dar fuq l-orrif tal-liġi u l-Fariżeju qalilhom: jiswa jew le li wieħed ifejjaq f'jum is-sibt? Huma ma tkellmu xejn, iżda hu qabad lir-raġel fejqu u batu. Imbagħad qalilhom: min minnkom se jaqalu ibnu jew barri f'ġibja għax ikun is-sibt ma jmurx malajr u jtellgħu minn hemm? U ma kellhomx ħila iweġbuh. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Iż-sbuħija tal-kelma tal-Alla turina lil Ġesu attent, jikkura, jieħu ħsieb fejn hemm bżonn, anke fil-jum tas-sibt, il-jum il-qaddis. Anzi, b'mod partikolari jidħol raġel ifittex fejqan. Hawnhekk il-Vanġelu jgħid resaq qudiemu wieħed marid bl-ilma. U kien hemm dan il-konflitt ta' min qiegħed għajnejh fuqu, kemm fuq Ġesu u kemm fuq il-marid, biex jaraw x'se jagħmel. Jekk quddiem il-mart, quddiem il-bżonn, quddiem l-urġenza tal-fejqan, Ġesu jibqax passiv għax hemm il-liġi, is-sibt, il-jum tas-sibt. Imma Ġesu juri li għandu kura u jerġa' jgħidilhom il dawk li xxukkjaw ruhom, skandalizzaw irwieħhom: hawn xi ħadd minnkom jaqalu annimal f'bir jew ibnu jaqaġol ilma fil-bir u jħalli hemmhekk għax ikun inserta l-jum tas-sibt? Kemm fiha x'tirrifletti. Alla tagħna li jaraf x'hemm f'qalbna, li jmur lil hinn mill-liġi, minn dak li tirrestrinġi xi kultant il-linji li jagħtu l-bnedmin biex jiftaħ il-ħitan u jwessa id-dirajn u saħansitra jilqa l-iktar bniedem li jkun midneb jew xellerat u jħadnu miegħu u jfejqu u jaħfirlu. Hawnhekk ukoll tapinu is-sibt jew nhar ta' xogħol, nhar ta' xogħol jew nhar ta' ħadd. Il-bniedem ifittex il-kura ta' Alla permezz tal-Madonna. Jaf li hawnhekk tista' tkun l-aħħar kelma, hawnhekk tista' tkun l-aħħar grazzja. Jafu n-nies li hawnhekk jista' jkun l-aħħar appuntament jew l-aħħar mument fejn jien ma naqtax qalbi. U issa u fil-qalba ta' nofs il-jum u l-lejla il-Madonna tiġbed qlub. U hemmhekk Ġesu jkun attent għax jaf x'hemm f'qalbna. Ejjew kull darba li nidħlu fis-santwarju għal din is-sejħa tal-Madonna ejja, ejja. Hekk qalet dawk iż-żewġ kelmiet 22 ta' Ġunju 1883, il-Madonna ma qalitx itlaq. Il-Madonna ma qalitx jiena llum off, jiena llum day off. Le, il-Madonna tgħidilna ejja antibni Ġesu. Int min int, tiġi meta tiġi, fil-bidu tal-ħajja, fit-tmiem il-ħajja, fin-nofs tal-ħajja. Għamilt x'għamilt, għaddejt minn xi għaddejt. Ġesu irid ifejjaq permezz ta' Omna Marija anke f'da s-santwarju ta' Pino. Insejħu issa l-Ispirtu Santu, l-Ispirtu Qaddis ħalli nkunu nistgħu inresqu it-talb u l-intenzjonijiet tagħna. Jew nitolbu bil-qalb għall-Papa il-Jun 14, għar-raj spiritwali tagħna, l-isqof tagħna Anton. Nitolbu għal dawk li f'dawn il-jumejn ikunu qegħdin iqazzu bil-liturġija tant nies. Iva eżistijej biex il-Knisja kollha tgħix il-jum tal-qaddisin kollha.
tgħix il-jum tal-passaġġ lejt mill-mewt tal-ħajja l-ewwel u t-tieni ta' Novembru. Ħalli l-kol kemm aħna f'din is-sena tal-ġublew tat-tama niġġeddu fit-tama tagħna fi Kristu, nitolbu. Ħafna fejqan li jsir tapinu ikun fl-intern. Fil-klinik tal-Madonna jiġu ħafna nies li morda internament. Minn barra jkun jidhru sewwa u għalhekk qed ifittxu l-paċi u s-serħan. Hekk nitolbu biex il-Madonna tkompli twassalna għand Ġesu it-tabib tar-ruħu tal-ġisem. Nitolbu. Din hija t-tielet ġurnata li fiha il-konfessuri, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, l-operaturi tas-santwarju qegħdin nirriflettu il-viżjoni l-qudiem għal dan is-santwarju għażiż. Tolbu għal predikatur Father Hayden Williams tal-Franġiskani, hekk nitolbu għall isqoftana li għandu tant għall-qalbu din l-oasi ta' paċi li għażlet il-Madonna f'Tapinu. Nitolbu għalina u għal tant nies li niġu nfittxu dak li ma nsibuh imkien ħlief falla permezz ta' Marija. Nitolbu ismana. L-eżistana mejtin biex il-mulejja tihom mistrieħa għal dejjem. Nirringrazzjaw lill-mulej wasalna fl-aħħar ta' xahar ieħor, ix-xahar ta' Rużarju Mqaddes. Nitolbu l-mulej għal dak il-missier li llum se jagħmel operazzjoni kbira, għal dik il-familja li qed titlob wild. Nitolbu għal dik il-mara li se tibda l-kimoterapi għada. Tolbu għal dawk it-trabi li huma morda fl-isptarijiet tagħna u partikolarment fl-Ingilterra. Ir-resqu t-talb tagħna mnidejn Marija u bil-qalb ngħidula qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Awnu ix-xejn tagħna u kollox mulej. Hekk l-offerta tagħna il-ħajja tiegħek, il-ħajja tagħna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Għal tiġijiet tagħna. Għamel mulej li s-sagrifiċċju li se nġeddu jitlaq quddiemek offerta safja li inti tniżżel fuqna bil-kotra minħabba l-ħniena tiegħek. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jintbattulna Salvaturu feddej, magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu, imwielet minn Marija Verġni,
u għattemm ir-rieda tiegħek kiseb għalik poplu qaddis fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib, rid iħollna mill-irbit tal-mewt, jurina l-qawmina l-ħajja. Għalhekk mal-anġlu l-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek qaddis. Osanna fl-għolja tas-Smewja, kbirek minn ġej f'isem il-Mulej, Osanna fl-għolja tas-Smewja. Qaddis tas-sew int Mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħataw minn rajħ bati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħaj il-kalċi, reġa' radd il-ħajr. Tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi inħabbru għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek il-ħobs tal-ħajja l-kalċi tas-salvazzjoni, irroddulek ħajr, intoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Mulej, ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba mal-Papa Ljun, l-Isqof Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Sophie Corser, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka, il-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Amen, illi magħhom infaħruk u winsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Hawnhekk għandna l-Ġesu li jieħu ħsiebna, mhux biss nhar ta' xogħol, imma wkoll nhar ta' ħadd, dejjem. Għax l-imħabba tiegħu twaslu għal dik il-kura tal-bniedem, il-bniedem li huwa l-passjoni tal-imħabba ta' dan Alla tagħna. Ejjew għalhekk bil-qalb, bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, tawliet li aħna intennu missierna. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni, għatina fit-tieba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw il-għena, il-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi tħarix lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u laqda li intrid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem, paċi
tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. U lej Ġesu għamel li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ġismi, ta' moħħi u ta' ruħi. Dan hu il-ħaruf tal-Alla. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jien dawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. jew issa fil-ġabra u fis-skiet. Nozzu dan ir-rigal li Ġesu qed jagħmlilna f'dil ġurnata sabiħa. F'dan l-aħħar jum tax-xahar ta' Ottubru. Ekku minn qalbna kif nafu nirringrazzjaw. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna għalina u għad-dinja kollha.
fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna għalina u għad-dinja kollha. Nitolbu. Kabbar fina mulej il-ħidma qawwija tiegħek. Ġeddidna bis-sagrament tas-sema biex nitħejjew tajjeb ħalli niksbu il-ġid imwiet lil min jirċevihom bi Kristu Sidna. Hekk infakkarkom li għada hija s-solennità fil-liturġija mument importanti li tfakkar il-qaddisin kollha. U għalhekk fis-santwarju jkun hawn qudiesa fis-7:09, fit-8:09, żidna dik tal-11:15 u fil-għaxija l-aħħar qudiesa tkun fis-6:09. Ejjew għada u partikolarment fit-2 ta' Novembru inħarsu dawn il-jiem fit-talb, fir-riflessjoni u fuq kollox bl-Ewkaristija. L-aħħar talba li se nagħmlu fit-3 Ave Marijiet nixtieq nitlob għal dawk in-nies li ħallew l-intenzjonijiet tagħhom fl-envelopes hawnhekk fis-santwarju. Oħrajn ċemplulna, kuntattjaw magħna. Lilkom li qegħdin isseguna mid-dar, partikolarment permezz tal-UTV u l-mezzi soċjali tas-santwarju. Intom li qegħdin hawnhekk u intom li qegħdin il-bogħod, partikolarment l-emigranti tagħna. Din it-talba hija għalik, partikolarment int li m'għandikx min jitlob għalik. Jew int li ġejtu tlabt il-grazzja u l-grazzja ma qlajtx. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa, imbirek u l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa, u imbirek u l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa, u imbirek u l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Ġurnata tajba kulħadd.